Daħla tar-raħal ċkejken ta' Ħalkirkop hemm kannizzata tal-miliet li nħadmet u ġiet imżejna b'materjal riċiklat. Il-kannizzata ta' 16 pied kienet idea ta' Charlie Buttigieg, dilettant kbir tal-miliet li saplajnuna tal-membri sħabu tal-għaqda Sananart f'Ħalkirkop. Il-kannizzata tpoġġiet quddiem il-każin biex titgawda mill-pubbliku fi żmien il-miliet u kienet l-attrazzjoni ewlenija fl-attività miliet f'Misraħ Kirkop bejn il-11 u 12 ta' Diċembru li kienet organizzata mill-għaqda mużikali San Leonardo f'Ħalkirkop. Waqt din l-attività l-kannizzata ġiet mogħtija l-premju tal-Motor Records għall-ewwel proġett daqshekk kbir magħmul minn sorsi riċiklati biss. Il-President tal-każin San Leonardo, Louis Zammit, faħħar id-dedikazzjoni ta' kull min ħadem f'dan il-proġett. Hija kannizzata magħmula kollha minn affarijiet riċiklabbli, kif konna qed nitkellmu flimkien sa l-injam kollox huwa riċiklat, kollox huwa użat darba żgur. U bħala dekorazzjonijiet huma magħmulin minn sempliċement rombli ta' toilet paper mqattajn li mbagħad hemm proċess sħiħ ta' kollha glitters, dawl biex isiru daw id-dekorazzjonijiet. Huwa kompla jispjega li l-Maltemp qatt ma qatalhom qalbhom u peress li din kienet l-ewwel attività tal-każin mindu faqqet il-pandemija, iktar għamlu ħilithom biex kollox imur wartu żgħar. Sfortunatament għandna da temp ħażin, però t-temp ma jaqtalniex qalbna, ħankomplu għaddejjin dal-miliet f'Misraħ Kirkop li ħajkun jikkonsisti f'dak li jkun ħajġi jara del-kannizzata armata. U għada ħankunu armati l-ġurnata kollha bejħ ta' ħell u ikel l-affarijiet relatati mal-miliet.